Il-familji Maltin u Awċin dejjem kienu fil-qalba tal-politika soċjali tal-Gvern Laburista u dan jidher ċar fil-miżuri tal-Baġit 2026. Dan innutatu l-ħarġa ewlenija tal-Gazzetta Kulħadd kif ippreżentat diversi eżempji konkreti li juru kif il-budget jiffoka fuq il-benefiċċji diretti għal ċittadini differenti. Dawn l-eżempji jkopru kemm il-pensjonanti kif ukoll il-familji bit-tfal u juru titjib sostanzjali fil-livell tal-ħajja u appoġġ soċjali. L-ewwel eżempju hu ta' koppja anzjana fejn il-mara kellha tieqaf minn xogħla biex trabbi tfal. Il-pensjoni tar-raġel se tiżdied b'10 € fil-ġimgħa, filwaqt li l-bonus tal-mara se jiżdied b'50 €, jiġifieri total ta' 950 €. Barra minn hekk huma se jibbenefikaw minn bonus addizzjonali ta' 75 € u għotja oħra ta' 100 € minħabba li r-raġel se jagħlaq 80 sena is-sena d-dieħla. Permezz ta' titjib fil-mekkaniżmu tal-allowance supplementari se jirċievu 445 € u bekk id-dħul tagħhom se jiżdied madwar 1906 € fis-sena, inkluż il-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. Eżempju ieħor hu ta' mara li rtirat fl-2016 wara snin ta' ħidma f'kumpanija privata. Il-pensjoni tagħha se tiżdied b'10 € fil-ġimgħa, filwaqt li l-bonus għall-għoli tal-ħajja se jiżdied b'2 € fil-ġimgħa. Barra minn hekk se tirċievi 182 € f'allowance supplementari u 363 € fil-benefiċċju addizzjonali. Il-mara se tgawdi wkoll minn mediċini b'xejn permezz tal-kartuna roża u l-benefiċċji kollha jilħqu l-1210 € li għamlula titjib sinifikanti fil-ħajja ta' kuljum. Eżempju ieħor hu dak ta' raġel impjegat f'kumpanija privata u missier ta' wilt ta' 3 snin. Il-paga tiegħu se tiżdied b'4 € fil-ġimgħa, filwaqt li l-familja tirċievi 417 € f'allowances u supplementi għat-tfal, 312 € pro rata għal benefiċċju tat-tieni wilt u bonus 1500 € għat-twelit. Grazzi wkoll għall-in-work benefit u l-introduzzjoni tal-parent rate ġdida, il-familja se tħallas 2225 € inqas f'taxxa. B'kollox il-familja se jkollha dħul addizzjonali ta' 5993 € li se tgħin b'mod sinifikanti fil-bżonnijiet ta' kuljum u fil-ħajja ta' kuljum ta' tfal. Eżempju ieħor juri kif raġel pensjonanti li jirċievi r-rata massima tal-pensjoni ta' 2/3 u għandu dħul żgħir ieħor se jara żieda ta' 520 € fil-pensjoni tiegħu u 136 € fil-bonus addizzjonali. Il-koppja se tkun ukoll eliġibbli għal madwar 500 € fil-mekkaniżmu kontra l-għolli tal-ħajja. B'kollox se jkollhom żieda totali ta' 2019 € fid-dħul tagħhom. Tal-istess fehma kienet il-Gazzetta ittorċa fil-ħarġa tagħha tal-ħadd li wkoll ipprovdiet eżempji simili u jkomplu jiġdu l-viżjoni ta' Gvern Laburista. Dawn l-eżempji juru b'mod ċar kif il-Baġit 2026 jibni fuq il-politika soċjali li ħares lejn kull ċittadin u familja b'enfasi fuq titjib fil-livell tal-ħajja u appoġġ dirett tal-pensjonanti, negozji u familji bit-tfal u kif jgħin fil-ħajja ta' kuljum billi jnaqqas l-ispejjeż u jżid il-benefiċċji.